l-ewwel ittra ta' Pietru, l-ewwel 9 versi. Pietru, apostlu ta' Ġesu Kristu lill-orba tad-diaspora fil-Pontu, il-Galazja, Kappadoċja, l-Asja u l-Bitinja. Il-Magħżulin skont it-tarif minn qabel Alla l-Missier bit-taqdis tal-Ispirtu għall-ubbidjenza lejn Ġesu Kristu u t-traxxix b'temmu. Grazzja lilkom u s-sliem ikunu multiplikati. Imbierek ikun Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li skont il-ħniena kbira tiegħu ikkawża li nkunu imwielda mill-ġdid għal tama ħajja permezz tar-reżurrezzjoni ta' Ġesu Kristu minn imwiet. Għal wirt inkorruttibbli u mhux kontaminat u ma jitbiegħx. Riservat fis-smawiet għalikom li qed tkunu protetti mis-seta Alla permezz tal-fidi għal salvazzjoni lesta biex tkun rivelata fl-aħħar żmien. B'dan teżultaw bil-kif. Avolja għal ftit ħin bħalissa jekk meħtieġ nikkittu tiġrid vari. Sabiex il-prova tal-fidi tagħkom iżjed prezzjuża mid-deheb li nqered għal avolja u ttestjat bin-nar tinstab ġenwina u tirriżulta għat-tifħir, il-glorja u l-unur fir-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Li għalkemm ma rajtuhx tħobbuh. U għalkemm bħalissa ma tarawx imma temnu fih u teżultaw ferħ inesprimibbli u glorjuż. Filwaqt li tottienu r-riżultat tal-fidi tagħkom is-salvazzjoni termikom. Amen. Missier Esmawit nitolbuk sabiex tatina dejjem fema aktar profonda tal-kelma tiegħek. Kelma li inti wassaltilna bidnek Ġesu nnifsu li huwa l-logos tiegħek li bih mulej inti spjegajtilna lek innifsek, ippreżentajt lek innifsek lilna sabiex aħna niġru lejk u nsibu fik il-ken, ir-refuġju tagħna, l-lena kollha tagħna. Tolbuk mulej biex kif aħna nisimgħu għatina illi mhux biss nifhmu ma wkoll nieħdu azzjoni fuq dak li nisimgħu. Ġalla darba aħna nkunu konvinti illi din hija r-rieda tiegħek għalina. Dar tolbuh għal ġieħu l-glorja ta' ibnek Ġesu. Amen. Naħseb tinduraw bħali meta taqraw il-Bibbja illi huwa ktieb ta' niket kbir. Il-Bibbja tikxifna, tesponina, tikxilna għarna u turina kemm aħna ta' bilħaq li timbin illi xawixna kontra Alla fil-ment ħadna kontrih illi l-ħsibijiet tal-qalb tal-bniedem huwa ħażen kontinwament tajt il-Bibbja. Ktieb ta' niket kbir, però wkoll ktieb ta' ferħ kbir. Għaliex fejn aħna konna tradutturi tagħna u ħrabna minnu, Alla fittixna, Alla issa rebaħna għalih innifsu permezz ta' Ibnu Ġesu biex bekk il-Bibbja regolarment u aktar spiss milli forsi nistgħu nimmaġinaw tikmandana biex nifirħu falla tagħna. Tikmandana biex nifirħu falla. Pawlu pereżempju avolja kien fil-ħabs jgħid lill-Filippin ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Is-salmi huma mimlija, miżgħawda b'eżortazzjonijiet biex aħna nitennew falla. Hawnhekk Pietru wkoll qed jgħidilna il-Kristjani in ġenerali jeżultaw, ġifieri għandhom dak il-ferħ speċjali, jeżultaw ferħ inesprimibbli u glorjuż. Ferħ li ebda bniedem mhu kapaċi jesprimih, mhu kapaċi ifissru jew jispjegah lil ħadd ieħor. Ferħ illi l-mulej sawwa fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu illi juri jaqbad il-ħwejjeġ ta' Kristu u jurjomna biex aħna ta' bilħaq nitennew fih. Il-Bibbja tridna illi ngawdu lil Alla, illi nifirħu fih. Bħala bnedmin aħna mħluqa fil-bidu meta Alla ħalaq il-bniedem, Alla birku meta tbierek il xi ħadd, ġifieri tippronunzja sentenza ta' għena fuq, ta' xewqa tajba. Alla birek il-bniedem fuq l-art, ovvjament il-bniedem ġab saħta fuq innifsu bid-diżubbidjenza vili tiegħu.
Pero issa nafu li l-fidwa inħadmet l-anġli meta ħabru lir-rajja għalulhom ara aħna nġibulkom aħbarijiet ta' ferħ kbir li jkunu għall-poplu kollu. Għax illum tweddilkom fil-belt ta' Betlehem Salvatur li huwa Kristu il-Sid. U allura il-Bibbja hija ir-rakkont tal-Alla kif Alla ma telaqniex għalina fil-kundanna imma qed jirrikjamana lejn nifsu, irridna lejn nifsu, lura lejn nifsu sabiex aħna ta' bilħaq ngawdu lilu. Li huwa l-alfa u l-omega tal-barka kollha tagħna. Kif nistgħu ngawdu lill-Alla? L-għonet konvinti li aħna neżistu biex ngawdu lill-Alla. Għaliex naraw nies madwarna illi kulħadd irid ikun sodisfatt, kulħadd irid jifraħ, kulħadd il-kuntentizza hija xi ħaġa li aħna nfittxuha istintivament. Irridu għall-kuntentizza. Forsi ngħaddu mingħajr flus, forsi ngħaddu mingħajr kumtitajiet, però irridu il-kuntentizza. Irridu il-ferħ. Jista' jkollna xi jkollok m'għandix ferħ, tkun indannat. Aħna maħluqin biex ngawdu. Imma l-kwistjoni kollha hija lil min ħangawdu. L-iżball kruċjali qed jagħmel bniedem hija li qed jaħseb illi l-ferħ ħajsibu f'oġġetti, f'affarijiet, fi ħwejjeġ ta' dil-ħajja. Il-ferħ ta' bilħaq insibuh f'Alla. U allura rrid nurrikom kif nistgħu ngawdu lill-Alla. Min issa. Għaliex aħna nisbaljaw meta ngħidu li l-qaddisin fis-sema jgawdu lill-Alla u aħna għaddejjin minn dal-witt ta' dmuħ. Le, waqt li għaddejjin tul dal-pellegrinaġġ iva nistgħu u imisna nifirħu f'Alla tagħna u ingawduh. Ingawduh bħala Alla illi huwa l-awtur ta' kull kuntentizza. Aħna nirreferu bħala Alla l-imbierek vera, Alla li allura huwa ferħan fih innifsu li waħdu u biss kapaċi jagħmilna ta' bilħaq kuntenti. Irridu nitalmu ngawdu lil Alla l-ewwel nett intellettwalment. Alla ma minix ġebel jew tkuk tas-siġar. Alla minna fuq xbija tiegħu u tagħna moħħ u fehma, tajjeb, intelligenza, mhux kulħadd ta' imma il-kol kemm aħna l-bnedmin għandna intellett u dak l-intellett irridu nużaw biex insiru nafuh lill-Alla. Pawlu, infatti Ġesu jgħid illi l-ħajja eterna proprjament din, illi ikunu jafu lilek Alla waħdek veru u li Ġesu Kristu illi jintibat. Li tkun taf il-Alla għandek il-bidu tal-ferħ veru. Pawlu lejn qrib tmiem ħajtu kien lest li jgħid jiena irrid insir naf aħjar il-Ġesu. Insir nafu aħjar. Pawlu kien bniedem matur, bniedem li pritkaħ u stess għal jiena xogħol huwa li nippriedka il-rikkezzi insondabbli, il-rikkezzi blaqjeħ ta' Kristu. U xorta qed jgħid irid insir nafu aħjar. Li hemm sabiħ f'Alla huwa li qatt ma tista' tixba u tgħid issa jiena studjajtu biżżejjed u wasalt. U allura dan il-pursuit, din it-tfittxija issa bdiet iddejjaqni lew. Nifirħu fih billi nfittxu nkunu affaxxinati u imsaħra bih. Is-seħer li hemm f'Alla. L-attrazzjoni li aħna tajjeb li Alla fettixna u ġbidna lejh, tajjeb nirrispondu billi nkunu affaxxinati bih. Kif billi nużaw il-massimu tal-intelligenza tagħna biex insiru nafuh aħjar. Għandna l-iskrittura illi turina minu Alla, kif inu Alla fin-natura tiegħu, fl-attributi tiegħu, fil-ħniena, l-erf,
infema, il-fatt li jinsab kullu mkien, il-fatt li jaf kollox. Da forsi smajnjom dal-affarijiet, pero kemm qegħdin nespandu dan il-tarif tagħna bħal Alla. Dari it-teoloġija, il-fatt li inti titgħallem dwar Alla, kienu jsejħula ir-reġina tax-xjenzi. Ir-reġina tax-xjenzi. Hemm ħafna xjenzi. Xjenza kif jaħdem il-ġisem uman jew anke ħleqa oħra bioloġija. Meta għandek il-kimika, għandek il-fiżika, kollha ma' xjenzi. U xjenzi sbieħ. Il-għaliex jarfuna l-emejjel vasti u impenetrabbli tagħna. Però meta nistudjaw il-Alla, meta nintensifikaw, huwa tajb nitqara l-Skrittura, imma huwa tajb ukoll li taqbad pereżempju ktieb u tfannat fih kif nafu xhur minnkom qegħdin tagħmlu. Litra Rumani pereżempju ħanidħol għaxan fil-fond fiha. Ħalli nifhimha aħjar. Il-Bibja jekk tafa superfiċjalment illum il-ġurnata d-diżastru huwa illi rridu ngħixu ħajja Kristjana bis-slogans. B'sempliċi slogan ma tasalx. Ma tasalx. Jekk inti tix lest illi tapprofondixxi, illi tniżżel l-eruq tiegħek fil-fond tat-tarif tagħna. Hemmhekk tibqa' biss superfiċjali, fjak u m'intix tkun kapaċi irrid tirreżisti t-tiġrik illi il-ħin kollu jiffittana. Illi nsiru nafuh, nistudjaw modijietu, ninvestigaw ir-rida tiegħu, irrid insir nafa r-rida tiegħu x'tot, ir-rida tiegħu x'tot tagħlija vera, bil-fidi. Insiru studenti tal-personalità u l-karattru tal-la Trinità. U jekk kif sikwit jiġri, għalx it-tarif tagħna dejjem jespandi. Il-taqa ma' pereżempju dal-vers li għadni f'smajna. Vers ħansejħulu skandalus. Mhux ta' parsi ma smajtux, mhux ta' parsi ma jeżistix fil-Bibja, imma tajt Alla hekk. Irid jgħallimni dwaru nnifsu kif u għala. Ġesu jgħidilna jgħid lid-dixxipli tiegħu talmu minni. Talmu minni għax jiena ġwejjed u li f'qalbi. Għandna l-ħjar għallim u stess jgħidilna issejru il-ħadd aktar. Għallim jew Rabbi għax l-għallim tagħkom huwa wieħed il-Kristu. Talmu minni. Bħalma għamlet Marija. Marta għamlet tajjeb li kienet taqdi u s-sajjar u tagħmel faċendi, xogħol li isir huwa neċessarju, però meta żarhom Ġesu fid-dar tagħhom, Marija oħta ħasbet illi aħjar issa. Din hija l-okkażjoni speċjali. Ħanitlaq minn idejja, ħanpoġġi ma' saqajn Ġesu u nisimgħu x'għandu xi jgħidli. Kienet lesta li tuża moħħha, tiftaħ qalba għal Ġesu u għal-rida tiegħu. Li nkunu nimxu minn għalina bis-sentimentalizmu dwar Alla. Il-tiġrib żgur ħajjellek. Bis-sentimentalizmu waħdu maħna ħasnu mkien huwa inadekwat u mhux se tiflaħ għall-isfidi t-tentazzjoni jekk it-tarif tiegħek dwar Alla huwa minimu u ftit li kważi ikkuntentajt ruħek bil-loqom meta Alla firixlek mejda ta' rikkezzi, ta' ikel bnin li biet tista' issostni li ruħek. L-Alla wkoll rridu ingawduh estetikament. Forsi kelma xejn stramba, però ħatfmuni faċilment li aħna il-kol kemm aħna, bla eċċezzjoni, għax aħna bnedmin, aħna attirati u nħobbu s-sabiħ. Verew le? Il-kuxjenza tagħna tinfurmana illi dilazzjoni hija tajba, meta tħenn mal-proxmu tiegħek hija azzjoni tajba, meta tagħti karità hija azzjoni tajba, meta tisraq hija azzjoni ħażina u l-kuxjenza tikkundanna. Il-kuxjenza turina it-tajjeb u l-ħażin. Hemm ukoll stint fina tajjeb illi aħna attirati lis-sabiħ. U il-kruwa timbuttana.
il-krua naħarbuha. Anke f'affarijiet bħal meta ħadd tixtri karozza, inti trid mudell ta' karozza li jogħġbok. Terewla. Anke sempliċi plattikel tajjeb illi f'5 minuti tieklu, tajjeb kif jippreżentaħulek il-kok tagħmel id-differenza kollha. Terewla. Pittura differenti minn oħra. Waħda hija estetikament maħduma b'sena, bħila artistika, mentri l-oħra mhijiex. Mela, irridu ndawdu il-Alla estetikament billi nammiraw ġmielu. Kemm il-darba smajnija din. Alla huwa sabiħ. Alla huwa s-somma, it-totalità, il-kompletezza tal-ġmiel. Kwalunkwe ġmiel li nara madwarna, anke f'sempliċi l-elluxa, il-muntanja forsi rajna fuq television miksija bis-silġ, il-qamar, jiddi, bil-lejl, kull fejn tħares hemm il-ġmiel. Għaliex noddu bħala ġmiel għax ġej minn għandna u għax-xogħol tagħna. Il-salmista jgħid illi rridu nammiraw il-Alla fil-ġmiel tiegħu peress li l-isplendur u l-majestà huma qudiemu is-seta u l-ġmiel huma fis-santwarju tiegħu. Billi nadurawh, rridu nadurawh u nqimuh fil-ġmiel tiegħu. David x'jgħidu lill-Alla? Ħaġa waħda jgħid tlaq nagħtimu lejk u nibqa' nfittixha. Nibqa' nfittixha. Din hija l-quest tiegħi matul ħajti illi nammar fid-dar tas-sit il-jiem kollha ta' ħajti biex nara l-ġmiel tas-sit u nimmedita fit-tempju tiegħu. Nara l-ġmiel tas-sit. Naraw l-aħjar f'wiċċ ibnu Ġesu Kristu. Ara ħares lejn karattru ta' Ġesu bil-fors ma jistax ikun ma tammirax dak il-karattru impeccabbli, dak il-karattru sabiħ illi għandu Ġesu Kristu. Issa huma mimlijin dan l-eżortazzjonijiet biex aħna nissodisfaw dak l-istint estetiku fina li sabiħ bil-nħarsu li Alla. Attribwixxu lis-sit il-glorja ta' ismu. Imu lis-sit fl-isplendur tal-qdusija. Il-qdusija tal-Alla hija risplendenti, hija brillanti, hija sabiħa. Rridu nafuh il-Alla biex nkun nistgħu ingawduh anke fil-ġmiel tiegħu. Il-ġmiel per eċċellenza, l-epitomu, il-ġabra kollha tal-ġmiel, l-essenza tal-ġmiel din jinsabu f'Alla. Konvinti minna din? Jinsabu f'Alla, Alla huwa l-awtur ta' kull ġmiel. Bħala l-mifdija tiegħu, bħala nies imsejħin minnu, rridu nirsistu biex nikkoltivaw fina dan is-sens ta' ġmiel illi jissodisfaħ u biss. Jien jgħid is-salmista jien se nimmedita fuq l-isplendur glorjuż tal-majestà tiegħek u fuq ix-xogħlijiet tal-għaġeb tiegħek. Ma nies, dawn huma nies attivi, nies biżla biex iva ifittxu igawdu lill-Alla anke fil-ġmiel tiegħu. U mhux hekk biss, mhux biss il-ġmiel, ġifier ħanidu hekk blajnejn tal-fidi tagħna, imma wkoll it-toma, il-palat tagħna għal Alla, qed nitkellmu metaforikament. Imma meta għandek ikel, l-ikel isostnik, imma aħna nippretendu wkoll l-ikel ikollu toma tajba. Ikollu toma illi tattirak, illi tħajrek biex tieklu dak l-ikel. Isimgħu x'jgħid Salm 34. Duqu waraw. Kemm hu tajjeb il-mulej. Kemm hu kbierek il-bniedem li jsib refuġġju fih, dak il-bniedem li jirrikorri leh. Li meta jgħid duqu waraw, ġifieri esperjenzjaw lill-Alla. Kunu għafu li Alla ta' bilħaq jissodisfa l-ifnat xewqat u l-ikbar ambizzjonijiet tagħna. Alla ta' bilħaq huwa sodisfaċenti. Alla l-ġmiel suprem huwa eminentament ta' min jixtiequ. U naħseb jiena aħna meta m'għandniex din l-ambizzjoni biex ingawdu lill-Alla, qegħdin infaqru lilna nfusna. Qegħdin
Alla iridna nkunu sinjuri fih, għadin nibqgħu lura. Għaliex, flok Alla qed jagħtina mill-ġojjel u d-djamanti tiegħu li huma personali. Imma idejna huma mimlin biċ-ċaqla. Dak iċ-ċaqla m'aħniex lesti aħna nitilquh biex ta' bilħaq ingawdu lil Alla fil-ġmiel kollu tiegħu. Kull ġmiel ieħor li naraw madwarna huwa derivattiv u sekondarju, ġej minn Alla. Iva, irrid nammira n-natura finżul ix-xemx, dak il-kuluri, vera jew le, irrid nara fil-ġmiel għax dak huwa x-xogħol tagħna. Imma appuntu, kwalunkwe ġmiel li naraw f'xulxin jew fin-natura ta' madwarna, dak huwa x-xogħol tagħna. Mela kemm aktar irid immur jiena biex nisir naf lil Alla li huwa l-awtur ta' kull ġmiel. Is-sors, line ta' kull ġmiel, għax Alla waħdu huwa moralment exquisite. Huwa dak illi ta' bilħaq jaxqek. Huwa spiritualment sublimi. Jiġifieri illi qatt ma sa tgħid jiena sa xbajt. Dejjat, ħanfittex xi ħaġa oħra attività oħra. Alla waħdu huwa estetikament eleganti. Li dejjem jiġbdek lejh. Irridu ninfetħu għal Alla. Ir-ruħ tagħna jridu wessaw għalih. Kif aħna nixtiequh bħala l-feliċità u l-gawdija tagħna x'jiġri. Alla jittrasformana fi xbija tiegħu, fi xbija sabiħa tiegħu. Pawlu jgħid li aħna nħarsu lejn mulej qisu f'mera qed nħarsu lejn mulej. L-Ispiritu tagħna jittrasformana dik l-istess ġbija. Aktar ma aħna nattiraw ruħna lejn Alla, tiġri xi ħaġa fenomenali. Alla jibdilna fi xbija tiegħu. Jagħmilna qaddisin bħalu, ġusti bħalu, kapaċi nħobbu bħalu, kapaċi naħfu bħalu. Jagħmilna sbieħ bħalu. Il-bniedem mhux sabiħ għax m'għandux titmix fiċ-ġu. Laħas nirraġunaw hekk. Il-bniedem huwa sabiħ minn ġewwa, lill-mara, Pietru jgħidilha, mara l-ispirtu ġwejjed u kwiet fiha, il-mara li hija mimlija b'opri tajba, dik hija l-mara sabiħa, il-mara per eċċellenza. Mela, mhux biss però naraw l-Alla fiġ-ġmielu, ma l-ġmiel divin, il-ġmiel tagħna jaqbadna u jisfida il-lealtà tagħna. Meta għandek pereżempju pittura f'mużew u tara taffaxxinak. U tgħid din issa li npoġġi nofsi hawnhekk u ħanistudja u ħanara kif inħadmet il-kompożizzjoni tagħha għaliex taf li dan huwa kapolavu mill-kbar net. U hekk meta aħna ninqabdu mill-ġmiel tagħna, il-ġmiel tagħna jisfidana mbagħad. U jibda jurina l-kruwa tagħna fina nfusna. Fejn għatem forsi il-riżentiment, fejn għatem il-mibeda, fejn għatem lejra fina. U allura dik l-isfida rridu wkoll nagħtu kasa. Il-ġmiel tagħna jsejħilna biex imbagħad insawru ħajjitna fuq il-kampjon divin. Allura l-mudell ta' kull ġmiel. U jien tinsawwar ħajti fuq dak il-kampjon. L-inizjattiva grazzjuża tiegħu Alla jsejjaħ lilna il-maħbubin tiegħu biex insiru sbieħ bħalu. Sbuħitu għandha l-qawwa taqla l-qlubna mill-kruwa morali kawżat mid-dnub biex issejjilna għalih. Sikwit aħna ingannati bid-dnub għax naħsbu li d-dnub jissodisfana. Jagħtina ċertu pjaċir, le. Hemm pjaċir għaddili tad-dnub, però pjaċir permanenti, pjaċir veru jinsab biss f'Alla. Alla li huwa insuperabbli fil-ġmiel tiegħu. Irridu wkoll nitgħallmu ngawdu lill-Alla emozjonalment. Aħna għal darb'oħra bnedmin li għandna emozzjoni, għandna sentimenti. Kapaċi niddejqu, kapaċi
kapaċi nifirħu, kapaċi nkunu nħossuna fis-seba' sema, kapaċi nkunu disappuntati, dawn kollha emozzjonijiet li qegħdin hemmhekk, kapaċi nirrabjaw, kapaċi nieħdu paċenzja, vera? Kif qegħdin ngawduh emozjonalment il-Alla? Ara xejn nappreżenti fis-Salmi. Ħalli Iżrael jitenna f'min għamlu, ħallu li Tzjon jifirħu fis-sultan tagħhom. Da is-Salmi il-ħin kollu jgħidulna biex nifirħu f'Alla tagħna, il-ħin kollu. U allura nitennew fih billi naffaxxinaw ruħna emozjonalment bih. Il-fatt li inti qiegħed titgħallem dwar Alla bil-Iskrittura u tibqa' qisek tal-ħġieġ. Kiesaħ mhix qed taffettwak, dak it-tarif mhux qed jaffettwak. Hemm xi ħaġa ħażina. Aktar u aktar meta mbagħad tara xi partit ta' futbol fuq television, qed tifhem vera l-emozzjoni tiegħek imbagħad jiġru bik. Ara x'għamlilna d-dub. Vera? Vera, neċċitaw ruħna b'affarijiet li għada ħninsewhom. Imma mbagħad Alla li ħalaqna fuq xbija tiegħu. Iva, irridu nitalmu illi l-emozzjonijiet tagħna se jsibu t-twettiq tagħhom biss f'Alla. Bir-raġun Pietru jgħidilna illi intom tifirħu f'Ġesu, teżultaw b'ferħ inesprimibbli u mimli glorja. Ġifieri jgħid li normalment kull Kristjan hekk għandu jkun. Illi qiegħed qalbu qiegħda toqmos bil-ferħ. U ferħ illi ma nistgħux nesprimuh ma' xulxin, u ferħ glorjuż. Ferħ li ġej mill-preżenza ta' Alla nnifsu. Meta nikkonsidraw ftit nintabku kemm Alla waħdu, Alla Trinità waħdu. U għad-denju tal-għaxqa tagħna, tal-ferħ tagħna, tal-gratitudni tagħna, tal-għena tagħna, tal-imħabba tagħna, tad-devozzjoni tagħna. Min kifu jista' joħoddu postu vera? Alla ħaqqu iż-żelu tagħna, il-lealtà tagħna, it-tama tagħna, l-emozzjonijiet kollha kapaċi ninvestuhom f'Alla għax hemmhekk żgur li jsibu l-espressjoni xierqa tagħhom. C.S. Lewis, awtur Ingliż, jgħid kienet jikteb fuq dwar is-Salmi u qal il-ħaġa l-aktar profitabbli li s-Salmi jagħtuni hi li nsir kapaċi nesprimi l-istess ferħ u għaxqa f'Alla illi ġelu lil David jisfen. Ta' fuq dik l-istorja meta kienu ħajġibu l-arka lura lejn Ġerusalemm u David tant kien ferħan li beda jisfen ħini f'Alla. U Jesus qal naqrom is-Salmi u nirrifletti fuqhom il għaliex iġeluni nisfen bħalma żifen David. U għandna bżonn nitqanqlu għandna bżonn, vera? Il-bniedem se jitqanqal superfiċjalment. Superfiċjalment. Ġifieri meta qed infittxu forsi droga jew ix-xorb jew superfiċjalment, huwa ferħ. Void. F'hekk sens. Però meta il-Bibja tgħidilna ntlew bl-Ispirtu biex il-ħajja tagħna tkun ta' bilħaq umana. Mogħtija lill-Alla. Huwa bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu illi nikkoltivaw u nidderiġu l-affezzjonijiet tagħna, s-sentimenti tagħna kif inħossuna biex isibu posthom fejn suppost ikunu. ċoħe f'Alla l-Bira. L-Alla jridu ingawduh ukoll fir-rieda tagħna. Mela semmejna l-estetika li naraw is-sabiħ f'Alla, l-emozzjonijiet tagħna diretti li Alla, intellettualment il-moħħna nużaw bħalma qal Ġesu ħobb il-muljatilek qalbek kollha, bruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu jgħid ukoll. Immissa wkoll bir-rieda tagħna. L-Alla ngawduh bir-rieda tagħna. Aħna minn sbieħ il-jum sakemm nagħlqu għajnejna, tajjeb, il-ħin kollu li jieħdu deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet importanti, inqas importanti, deċiżjonijiet banali, x'ingravata ħatilbes pereżempju,
tifhem x'papoċċa ħatilbes da jew ieħor, imma jien kollu deċiżjonijiet, irridu nagħmlu dan deċiżjonijiet. Ma nistax ma nagħmluhomx id-deċiżjonijiet. Ma nistax ma nagħmluhomx. U allura meta r-rieda tagħna impoġġuha ngħidu fuq l-artal tagħna u ngħidu mulek, din ir-rieda tgħidli inti jien se nagħtilek lura biex inti tagħmel bija li trid. Hemmhekk nibdew ta' bilħaq ingawdu l-Alla. Meta niddedikaw ruħna biex nobdu l-kmandamenti tiegħu minn rajna. Mhux għax imġela, imma minn Alla jrid il-qima u l-adorazzjoni u l-ubbidjenza pronta tagħna. Mhux imġela, ubbidjenza minn rajna. Meta ta' bilħaq nitaxqu fis-Salvatur, nitaxqu Ġesu, rridu nħadmu r-rieda tagħna fl-għażliet li nagħmlu. Ejjew noqgħdu attenti li l-għażliet tagħna jkunu l-aħjar għażliet. L-għażliet eċċellenti. Huwa erfa' għalina meta nitolbu lill-Alla, nitolbuh speċifikament, direttament biex nitalmu nippreferu nobdu l-kmandamenti tiegħu aktarx milli nagħmel dak li jfettilli jien. Ġifieri li naslu biex ngħidu bħal Ġesu mhux ir-rieda tiegħi imma tiegħek tkun magħmula. Li nażlu konxjament illi nevitaw kull ma jipprojbilna. Jekk Alla ma jridniex nisirqu, ma jridniex nejru, ma jridniex nkunu ġelużi, għaliex taħsbu hekk? Għaliex? Għaliex? Għax jekk naqgħu f'dak il-tmieġ ma nistgħux nkawdu l-Alla. Għax Alla huwa kif smajna risplendenti fil-tusija tiegħu. Mod wieħed kif ħana nistgħu nħarsu l-kmandamenti tagħna, hemm ħafna kmandamenti. Matul l-iskrittura jien koll iltaqgħu mal-kmandamenti tagħna, ordnijiet, preċetti, statuti tagħna. Issa nistaq jiena nitaxxa fil-kmandamenti tagħna. Għaliex? Meta nħarsu l-kmandamenti tagħna u naraw isa il-preskrizzjoni tagħna, isa għandek tabib, li l-pazjent tiegħu qed jgħid wara din ir-riċetta, ixti din mediċina u hu da skont kif qed ngħidlek jiena. Hemmhekk it-tabib qed jiggarantilu il-ħajfiq. U Alla li tagħmel l-kmandamenti tiegħu qed jgħidilna x'inhu tajjeb għalina u x'mhux. Mhux biex itelfilna l-gost tal-ħajja, imma biex insibu l-gost tal-ħajja fih. Meta nħarsu lehom hekk, inkunu badna triq biex iva l-Alla nobduh minn rajna għax ngħidu Alla qiegħed iċaħħadli illi ngħir jew illi nagħmel statwa biex ninżel kubtew qudiema. Għalfejn qed tiċaħħadli din, għaliex mhux qed jippermettili? Għaliex jaf li hija ta' ħsara għalija. U diżunur għalih. U allura huwa kruċjali għalina li nafdaw l-Alla konxjament għax jekk jiena r-rieda tiegħi ħanċedija għalih. Irrid nafdaħ. Irrid nemmen li Alla irid li il-ġid tiegħi, irid il-kuntentizza tiegħi, irid li ngawdi lilu. Allura qed nafdaħ konxjament bir-rieda tiegħi. U bħala wild tiegħu importantissimu li naftaħ. Altrimenti ma nistax nagħmel progress, ma nistax jiena nasal biex ta' bilħaq ingawdi l-ħajja fil-milja tagħha. Ma nistax nargumenta magħha, ma nistax nistoħt widnejja għal-rieda tiegħu. Irrid nafdaħ meta Alla jarrafni li ż-żena tikkorrompini. Iż-żena tikkorrompi lill-bniedem. Il-gideb jisfigurak. Irrid nemmina din. Il-gideb jawwiġna. Irrid nemmen il-ser iċekkinni. Mhux tal jagħmilni aktar sinju, iċekkinni is-ser. Irrid nemmen il-lejra tikolmi. Irrid nemmen l-idolatrija tiżmagani fil-versa s-sertemma. Met inti tfittex li tqim biċċanjama minn quxa, jew tal-ġibs jew tal-ġebe jew xini. Dik qiegħda tiżmagak, qiegħda ġibek miġnun. Minu miġnun? Min moħħu tilfu.
Le, Alla jgħidilna jien huwa l-mulera tiegħek. Li ħriġtek mill-art ġitu għalhekk m'għandu jkollok ebda Alla ieħor ħliefi. Il-lealtà tiegħek hija lejja u lejja biss. Irrid nemmen l-Alla illi l-mibeda l-proxmu tittorturani. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Irrid nafdah f'kull qasam, f'kull ċirkostanza, f'kull ħin, f'kull sfera għax id-diżubbidjenza tillopjani. Meta ma nubdiex il-Alla, mhux tal-li ma ngawdiex, imma qisni qiegħed fuq mejda tal-operazzjonijiet illupjat. Tlift l-umanità tiegħi biex ngħidu hekk. Id-diżubbidjenza ma tħallinix illi nilmaħ jew ninduna bil-preżenza tal-Alla li hija magħna qudiemna warajna fuqna, u wkoll ma tħallinix nilmħu l-attività tal-Alla favur tagħna. Id-dnub it-tollerat, id-dnub li qegħdin naħmluh inaqsilna l-kapaċità li nitaħxu fih. Hija daqshekk sempliċi. It-tollera d-dnub. Għejx b'xi ħaġa li inti taf li d-dinja ħażina u qed tgħix biha. Hemmhekk tkun dħalt fi sqaq illi letteralment ma tistax tgawdi l-ħajja. Għaliex? Għax il-ħajja vera hija fanna. Alla jridna li aħna ingawduha fih. Id-dnub it-tollerat iċajprinna l-vista flok iħallilna l-vista iffukata fuq Alla. Kull dnub li mhux mistqar illi mhuwiex ammess quddiem Alla illi l-Alla qed ngħidu mulej ħenna għalija għax jiena ħtejt kontrik dittal ħaġa. Id-dnub mhux mistqar. Aktar ma jmur, aktar jagħmilna jagħmel l-għajnejna, itarrax il-widnejna biex ma nibqgħux kapaċi illi nirrelataw magħna. Illi nagħmlu għamanna, illi nimxu. Imma meta l-tgawdija tagħna hija f'Alla, isemgħu issa. Meta qed ingawdi lill-Alla u qed ingawdih fil-milja kollha tiegħu, x'jiġri mbagħad mill-evanġeliżmu tiegħi? Inkun irrid illi inkellem il-ħadd ieħor dwar Alla li huwa s-sodisfazzjon u tgawdija ta' ruħi, vera? Inkun irrid ikolli dik l-enerġija ġdida fir-rieda tiegħi biex nagħmel kwalunkwe sakrifiċċju għal Alla, għax naf illi Alla qatt ma ħajoqosni, vera? Meta ir-ruħ tiegħi hija sodisfatta bil-ġmiel u bl-eċċellenza ta' Sidna Ġesu, imbagħad hemmhekk nara li għandi iva, għandi l-kapaċità li neleb kull vizzju. Kultant nitkellmu dwar addiction, issa jew għax-xorb, jew għall-immoralità vera, affarijiet jeżistu. Imma meta l-tgawdija tagħna hija f'Ġesu, ħadd tmur tparta dik it-tgawdija ma' xi ħaġa li hija bla sens, li letteralment toqtlok. Meta qegħdin ngawdu lil Alla ruħna tkun invigorata, tkun msaħħa biex tissielet kontra t-tentazzjoni. Għaliex nibdew nirraġunaw, le, ma rridx nittefdilena. Pietru jgħidilna hija huwa ferħ inesprimibbli u glorjuż, ma rridx nitilfu da. Ma rridx li jiena nitlaq minn mal-mejda Sinjura ta' David hekk qallu inti tifrix li mejda quddiem l-edewwa tiegħi. Rasi tidlikli biż-żejt, Alla jtrattana tajjeb. Ma rridx nitlaq minn dik il-mejda biex imur nfittex fil-landa taż-żibel, forsi nsib xi biċċa ħobs immuffata illi jekk nikola ħatoqtolni jew tagħmel id-deni. Mhux vera. Meta t-gawdija tagħna hija f'Alla, nkunu kapaċi nissiedu kontra t-tentazzjoni ġik it-gawdija issostnina. Issostnina anke fl-art traċedja. Pawlu mixħut il-ħabs ma siebu sila, tajjeb imbiċċa bid-daqqiet, Jgħid il-ħabs bl-ħtija għax akkużaw fals. U x'kienu qed jagħmlu fil-ħabs ikantaw salmi lil-Alla, ikantaw it-tifħil lil-Alla. Hemm hija t-gawdija tal-Alla l-aħmar. Tingħatalna dik il-fibra morali, dik l-enerġija fina nfusna
biex naffrontaw kultura materjalistika, vera, kultura antikristjana l-lum il-ġurnata, kultura li tilfet il-boxla, kultura ateista, agnostika, sejħal l-trit, minn kollox istiba barra. Kif se nifrontaw, kif se jirnexxilna li ngħixu għall-unur tal-Alla jekk ma nix inkawduh. Il-għaliex il-trappol, il-nasbiet, il-periklu minn barra huwa enormi, huwa mifhumx ma' kollu kien. Però meta tgawdija tal-Alla, meta jiena qed ingawdi l-ġmiel tal-Alla, meta moħħi qed ninvestih fih, meta r-rieda tiegħi tajtielu lill-Alla biex jagħmel biha li jrid imbagħad iva nkun kapaċi b'entużjażmu nistokta noffri tama il-dawk li m'għandhomx tama, noffri l-ħajja dejjem il-dawk illi m'għandhomx din il-ħajja għax naf mnejn akkwistajta jiena, tajjien Ġesu Kristu, bis-saħħa ta' sakrifiċċju tiegħu. U nkun kapaċi li iva, nkun xut illi Alla ta' bil-ħaq tajjeb. U ħin il-bniedem illi jistkellem fih. Amen.